suġġett ieħor li jiġi offrut mid-dipartiment huwa dak tal-creative knitting. Għal dan is-suġġett hemm żewġ livelli. L-ewwel livell huwa għal dawk li qatt ma qabdu l-abar bidejhom, jew għal dawk li jafu ftit u jixtiequ jżidu l-kapaċitajiet tagħhom. F'dan il-livell il-partiċipanti jibdew mill-bidunet minn kif jinżammu l-labar biex ix-xogħol isir mod iktar faċli. Fl-aħħar ta' dan il-kors, il-partiċipanti jkunu ħadmu ma' stess proġetti bażiċi bħal papoċċi, xalel, pupi u anke diżini varjati. Dan il-kors huwa akkreditat u jingħata ċertifikat għal min il-est il-kors kollu. Il-kors li ieħor huwa dak tal-open class għal dawk li jkunu spiċċaw b'suċċess l-ewwel livell li għadni kif spjegajt. Dan il-livell il-parteċipanti jkomplu jisaħħu il-ħiliet tagħhom. Pereżempju, jitalmu jaħdmu fit-tont billi jużaw erba' labriet jew circular needles. Isir xogħol iktar dettaljat billi l-parteċipanti jippratikaw tekniki differenti. Ikollhom ukoll l-opportunità li jagħmlu xogħol magħżul minnhom stess u jaħdmu fuq proġetti varji. Fl-aħħar ta' dan il-kors, kull parteċipant jingħata ċertifikat ta' attendenza. Il-lezzjonijiet li huma ta' darba fil-ġimgħa jingħataw kemm fil-għodu kif ukoll fil-għaxija. Inħeġġeġ li l-kull minnu interessat u jixtieq jitgħallem f'ambjent rilassanti u familjari ħafna biex jagħmel ħiltu u japplika għal dawn il-korsijiet. L-applikazzjonijiet ikunu miftuħa fl-ulju. Grazzi, niltaqgħu fil-klassi.